Temi u movimenti differenti esperjenzajnihom fit-toroq tal-Belt Valletta. Dilettanti jaħdmu tul is-sena kollha biex l-ispettaklu jkun differenti minn tas-sena ta' qabel. Hekk kif jasal fit-tmiem il-Karnival minnu fih jibdew il-preparamenti għas-sena ta' wara. Tkellimna ma' min jiddedika ħafna minn ħajtu jarma l-karrijiet. Nibdew nippreparaw il-ħsieb, l-idejat, il-movimenti kif jkunu qegħdin jaħdmu, nibdew nasbu fuq il-mużika. Peress li l-movimenti wkoll ikunu marbutin mat-tema li nkunu qegħdin naslu. Dis-sena jisu bdejna sar wara Karnival bdejna mal-ewwel. It-tema kienet bħala Warriors, id-diska li kien hemm tember tal-Eurovision. Użajna l-Warriors bħala żellieda għax biex tagħmel Karnival tkun żelli tiżilek marħin u tiżilek ma' żmien. U bdejna l-preparamenti mal-ewwel nies konna ftit. Ma ġessa Alla wasalna wkoll. Isfin li jikkumplimenta l-karrijiet u jimla t-toroq tal-belt b'żeffina lebsin kostumi partikolari u mill-isbaħ spikkaw din is-sena wkoll. B'numru ta' żeffina b'dedikazzjoni kbira jaħdmu flimkien biex kull sena jitellaw prodott professjonali abbinat mat-tema tal-karru tal-istess kumpanija. Bħala sfin nibdew minn Ottubru, l-ewwel ġimgħa wara jibdew l-itfal l-iskola. Nibdew nippreparaw bil-mod il-mod, naw darbtejn intaw darbtejn fil-ġimgħa wara l-miliet tibdew kuljum. Kumpanija din 35 bħala żeffina fili jkun hemm daqsxejn mhux ħażin ta' preparamenti. Pratikament fejn tidħol anke żifna, mużika tkun ġa qiegħda hemmhekk fil-ħsieb, naqdu kollox flimkien u mbagħad ovvjament tibda l-koreografija għal ħabta ta' Novembru Diċembru. Bħala preparazzjoni ta' sfin nibdew qisu mill-aħħar ta' Ottubru naraw il-karru fi x'inhu għax li ndaħlu xi elementi ġodda fimna ħallu lejn l-aħħar biex il-tema ta' sfin kun komplementu l karru. Ta' kull sena l-memorji tal-Karnival ikunu differenti minħabba fid-diversità fil-karrijiet u l-kostumi. Differenzi li jibqgħu stampati fir-ritratt li jieħdu, speċjalment ta' dawk iċkejknin.